Illum bdew jaslu f'pajjiżna delegati u uffiċjali tal-Partit Popolari Ewropew. Dan hekk kif jumejn oħra jingħata bidu għal kungress li se jsir f'Malta. Il-preparamenti għal dan l-avveniment tant importanti qed jilħqu l-qofol tagħhom fil-lukanda Intercontinental f'San Ġiljan. Ninsabu fis-sala fejn ser isir il-plenarja tal-Kungress tal-Partit Popolari Ewropew bejn id-29 u 30 ta' Marzu. F'din is-sala se jkun hawn madwar 1500 persuna u wkoll 200 ġurnalist minn madwar l-Ewropa kollha. Il-Kungress tal-Partit Popolari Ewropew huwa avveniment kbir li se jpoġġi lil Malta fiċ-ċentru tal-attenzjoni tal-midja internazzjonali. NetNews tkellem ma' Angelito Xiberras, il-koordinatur f'Malta għall-Kungress tal-Partit Popolari Ewropew, fejn spjegalna it-ħejjiet kollha li qegħdin isiru u qegħdin fl-aħħar irtokki wara xhur twal ta' ħidma bla waqfien. Kif għadt inti il-preparamenti għaddejjin sew, issa l-aħħar armar hawnhekk ġewwa l-sala fejn ħajkun qed jiltaqa' l-Kungress tal-Partit Popolari Ewropew fil-fatt bdew minn nhar is-Sibt li għadda, però il-preparamenti għal dan il-Kungress ilhom li bdew aktar minn 18-il xahar ilu propju. Ftit jiem wara li l-PPE aċċetta l-istedina tal-Partit Nazzjonalista li kienet saret mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil, bdew l-ewwel laqat propju hawnhekk f'din l-istess sala biex nibdew tħejjiet preliminari għal dan il-Kungress. Għal dan il-Kungress se jattendu delegazzjonijiet minn madwar 40 pajjiż Ewropew, se jattendu 12 kap tal-gvern u mijiet fuq mijiet ta' ġurnalisti minn madwar l-Ewropa kollha. NetNews ukoll se jkun minn ta' quddiem li jwassal l-aħbarijiet minn dan il-Kungress tal-Partit Popolari Ewropew. Matul il-Kungress tal-IPP, NetNews se jżommkom informati fuq il-website netnews.com.mt, però wkoll bi programm speċjali fuq Net Television. Fost l-uffiċjali li diġà bdew jaslu f'pajjiżna hemm Joseph Daul, il-President tal-Partit Popolari Ewropew, fejn fil-jiem li ġejjin se jkunu qed jattendu wkoll il-mexxejja tal-istituzzjonijiet Ewropej, fosthom il-President tal-Kunsill Ewropew Donald Tusk u l-President tal-Kummissjoni Ewropea Jean-Claude Juncker, li wkoll huwa parti mill-familja tal-Partit Popolari Ewropew li tiegħu il-Partit Nazzjonalista huwa membru.